Hemm Miktub, programm ta' tagħlim Bibliku imwassal lilkom mill-Komunità Malta Messjanika. Il-kellim tal-lum, Martin Stivala. Nsemmilkom u nilqakom għal programm ieħor Hemm Miktub. Infakkarkom li bħalissa qegħdin niddiskutu l-eżilju ta' 2730 sena li spiċċa skont dak li hemm miktub fil-kelma tal-Mulej. Infakkarkom nixtiequ nagħmluha ċara li aħna ma qed nagħtu l-ebda data ta' meta għandu jiġri xi ħaġa, imma skont dak li hemm miktub fil-kelma tal-Alla nafu meta beda dan l-eżilju, nafu kemm hu twil u allura suppost nafu meta spiċċa u aħna qed ninterpretaw dak li hemm miktub fil-kelma tal-Mulej u mhux qed nagħtu xi ġurnata jew xi data spesifika ta' xi ħaġa li ġrat. Nafu biss li dal-eżilju issa spiċċa u li bħalissa għaddejja l-aħħar mewġa ta' qawmien spiritwali, mewġa li għadha relattivament fil-bidu, imma titilħaq momentum kbir issa meta jkun hemm il-milja tad-dar ta' Iżrael u l-milja tad-dar ta' Ġuda u allura mbagħad jibda x-xogħol tal-aħħar żewġ xhieda li jsemmuh fil-ktieb tar-Rivelazzjoni u minn hemmhekk naslu allura għat-tmiem tal-ħajja kif nafuha llum. F'dan il-programm li ser nagħmlu ħanamlu sommarju, ħanamlu fil-ħin li għandna nippruvaw ngħaddu in-noti li għaddejna f'dan l-aħħar 5 programmi nagħmluhom fi programm wieħed biex dak li jkun issa jkollu stampa ċara biżżejjed ta' x'ġara, x'qed jiġri u xi jrid jiġri. U infakrukom li bdejna l-istudju tagħna billi għedna li kienet saret qasma ġewwa Iżrael fejn wara li mit Salamun it-tron ittieħed miż-żewġ uliedu wieħed ħa is-saltna li tissejjaħ in-naħa ta' fuq u l-ieħor ħa is-saltna tan-naħa t'isfel. Wieħed ħa is-saltna ta' Iżrael u l-ieħor ħa is-saltna tad-dar ta' Ġuda. Is-saltna ta' naħa ta' fuq dik li tissejjaħ id-dar ta' Iżrael kienet magħmula minn 10 tribujiet ta' Iżrael li huma daw it-tribu ta' Ruben, it-tribu ta' Simjon, it-tribu ta' Zebelun, it-tribu ta' Issakar, it-tribu ta' Dan, it-tribu ta' Naftali, it-tribu ta' Gad, it-tribu ta' Asser u it-tribu ta' Manesse u it-tribu ta' Efraim. Daw kienu jappartjenu għas-saltna tan-naħa ta' fuq id-dar ta' Iżrael li kienet immexxija mir-re Ġeroboam. Mentri min-naħa l-oħra is-saltna tan-naħa t'isfel kienet magħmula mit-tribu ta' Ġuda u it-tribu ta' Benjamin u dina kienet immexxija minn re Rehoboam. Biex tkunu tafu ħafna fuq din il-qasma u tkunu tafu aktar informazzjoni ta' x'ġara kif ġraw l-affarijiet, nħeġġukom tisimgħu tagħlim illi aħna għandna fuq il-website tagħna messianicmalta.org bl-isem ta' termini u ismijiet bibliċi. Huwa interessanti ħafna biex tkunu tistgħu issegwu dak li qed ngħidu f'dan it-tagħlim issa. Tkellimna wkoll fuq profeti li taw profeziji differenti rigward il-qasma ta' Iżrael u kif id-dar ta' Iżrael kellha tiġi inferxa mad-dinja kollha u huwa interessanti kif il-Mulej dejjem uża mezzi aħna nidhom hekk daqsxejn strambi biex il-profeti tiegħu ikunu jistgħu jagħmlu x-xogħol jaqabbadhom. Pereżempju interessanti ħafna naraw Iżajija minn xi xkellu jgħaddi meta kien qed jipprofetizza u jekk intom tmorru miegħi fil-Bibja f'kapitlu 20 vers 3 u vers 4 il-kelma tal-Alla tgħidilna hekk. U l-Mulej qal: bħalma l-qabbej tiegħi Iżajija kien jimxi għarwien u ħafi għal 3 snin b'sinjal u theddida għall-Eġittu u għall-Kuss, hekk issa s-sultan tal-Assirja jkaxkar il-priġunieri mill-Eġittu u lit-turufnati minn Kuss żgħażagħ u xjuħ għarwenin u ħafin. Bwarra nihom mikxuf bajb għall-Eġittu mela hekk għax qed jgħidilna. Il-profeta qed jgħidilna li għal perjodu ta' 3 snin kellu jgħix għarwien u ħafi sabiex jkun jista' jissimbolizza dak li kellhom jgħaddu minnhom in-nies tal-Eġittu u ta' Kuss meta jiġu biex jittieħdu għall-eżilju tagħhom. Naraw il-profeta Ġeremija li kien anke twadda b'ġobir u kien jipprofetizza minn ġo fih. Dan nsibuh f'Ġeremija 38 vers 6 fejn jgħidilna hekk: u ħadu lil Ġeremija u xeħħtuh fil-bir ta' Malakija bejn is-sultan li kien fil-bitħa tal-Assa. Imbagħad lil Ġeremija niżluh bil-ħbula f'dan il-bir
ilma ma kienx fih imma ħama biss u Ġeremija għodos fil-ħama. Profeta ieħor interessanti li l-Mulej uża b'mezz naqas tramsa biex ikun jista' jipprofetizza u jgħidilna permezz ta' ħajtu x'kien ser jiġri kien Ħosea. Ħosea li jiġi imqabbad mill-Mulej sabiex jiżżewweġ prostituta mara illi tant kienet tiġri ma' irġiel differenti illi anke Ħosea stess ma kienx ċert illi t-tlet ulied tiegħu kienux fil-fatt verament tiegħu. U dawn it-tlet ulied kienu jirrepreżentaw id-dixxindenti ta' Iżrael fl-eżilju li tkellimna fuq dan il-programm, poplu imxerret mad-dinja kollha u iddivorzjati mill-patt u miċħuda minn Alla. Għalkemm bħalma tkellimna bħalma nafu s-eżilju spiċċa u Alla qed jerġa' jgħajjat lura il daw in-nies jifieri mhumiex miċħuda għal dejjem. Interessanti tkunu tafu illi Ħosea kien jirrappreżenta l-Alla l-missier, il-mara tiegħu li kienet prostituta kienet tirrappreżenta il-poplu tagħna u f'dan il-każ id-dar ta' Iżrael illi għadha sal-lum tipprostitwixxi ruħha mad-dinja u tipprova tqim lill-Alla b'mod illi d-dinja tqim u bħalma qednilkom f'ħafna programmi il-nies illum dawk li bħalna jissejħu Kristjani imma għadhom waslux għal verità tal-liġi ta' Alla illi flok jiċċelebraw il-festi tal-Mulej, pereżempju jiċċelebraw festi pagani li ħolqot il-Knisja Kattolika li għalkemm jgħidu ħarġu minnha imma baqgħu jiffolowjaw il-festi tagħha. U dan huwa dak li din il-mara u wlieda kienu jirrappreżentaw. Il-mara kienet tirrappreżenta dan il-poplu l-poplu Kristjan u wlieda kienu dak li Alla kien qed jgħid li se jagħmel minn dan il-poplu skont li sem li Ħosea kellu itihom. Il-profezija ta' dak li kellu jiġri fis-saltna ta' Iżrael u s-saltna ta' Ġuda minħabba l-idolatrija tagħhom kienet waqgħet fuq il-profeta Eżekjel. Eżekjel li kien qassis, kien dixxindent ta' Arun u bħala qassis tal-Mulej dejjem għad attent li ma jitniġġis b'xejn maħmuġ speċjalment ikel. Eżekjel bħalma rajna u nerġgħu nsemmu issa x'ġara ma kienx jiekol dak l-ikel li Alla kien jgħidu l-laħam maħmuġ. Laħam maħmuġ li għadu sal-lum maħmuġ qatt ma ġie mnaddaf u għaldaqstant aqqas aħna li nemmnu issa f'Joxua l-Messija mhu suppost nieklu dak it-tip ta' ikel. Eżekjel kien ordnat mill-Mulej sabiex jiekol ikel tajjeb biss għall-annimali, imsajjar b'nar magħmul mill-ħmiġ tiegħu stess waqt li joqgħod marbut bil-ħbula mindud fuq ġenbu tax-xellug għal 390 jum iħares lejn Samarija, lejn is-saltna ta' fuq, lejn id-dar ta' Iżrael. U fuq ġenbu tal-lemin għal 40 jum iħares lejn Ġerusalemm li allura issejjar fin-naħa t'isfel id-dar ta' Ġuda. Naraw li l-ikel imsajjar fil-ħmiġ uman kien ifisser li l-ikel kien imniġġes. U hawnhekk fejn naraw l-Eżekjel li qallu Mulej mhux sew qallu x'jiena qatt ma kilt ikel li hu imniġġes u l-Mulej qallu mela f'dan il-każ ħanċedilek biċċa u flok issajjar l-ikel bin-nar magħmul mill-ħmieġ tiegħek stess, allura issa ħatuża ħmieġ tal-annimali. Dan huwa kollu relatat ma' dak li kellu jiġri lill-poplu ta' Iżrael, id-saltna tan-naħa ta' fuq, id-dar ta' Iżrael, waqt li qegħdin fl-eżilju. Illa lix kienu se jitniġsu, kienu se jieklu ikel illi il-pagani jieklu ikel maħmuġ illi Alla qal dak mhuwiex ikel għalikom. F'kapitlu 4 ta' Eżekjel Alla jgħid li l-ġudizzju kien ser jaqa' fuq id-dar ta' Iżrael u fuq id-dar ta' Ġuda sena għal kull ġurnata għedna, allura 390 jum li Eżekjel għamel mindut fuq ġenb ħares li Samarija kienu jisarfu 390 sena u l-40 jum li għamel ħares li Ġerusalem kienu jisarfu 40 sena ta' eżilju. Nfakkarkom illi id-dar ta' Ġuda ittieħdet ġewwa Babilonja waqt li id-dar ta' Iżrael ittieħdet fl-Assirja. U għedna wkoll illi il-post l-art kollha fejn kienet tagħmar din id-dar li hija parti kbira minn Iżrael ta' ġifieri ġiet imbattla min-nies
li kienu jgħixu hemm u minflokhom ittieħdu jgħixu nies li kienu Sammaritani. U għedna wkoll li s-Sammaritani li hemm illum ġewwa Iżrael mhumiex indiġeni huma nies minn barra l-pajjiż. U hawnhekk fejn tidħol semmejna il-parabola ta' is-Sammaritan illi suppost huwa għadu tal-poplu Iżraelit illi waqaf fejn il-dak il-bniedem illi ġie attakkat mill-ħallelin. Illa li huwa għadu ta' Iżrael, illa li is-Sammaritani mhumiex indiġeni. Dana kollu issibuh jekk intom tisimgħu il-lezzjonijiet tagħna l-studju bibliku li għamilna termini u ismijiet bibliċi. Edna meta bdew dawn il-ġudizzji, meta ttieħdu fl-eżilju id-dar ta' Iżrael u d-dar ta' Ġuda u għedna li id-data eżatta ma nafuhiex. Edna li hemm tieqa ta' perjodu ta' 12 sena meta seta' beda dana l-eżilju imma għall-argument tas-summarju aħna ejja naqbdu l-aħħar sena. U l-aħħar sena li l-istudjużi jgħidu li seta' seħ dana l-eżilju kien fis-sena 722 qabel Kristu. Waqt li għad-dar ta' Ġuda ittieħdu fl-eżilju fil-Babilonja 136 sena wara, jiġifieri fis-sena 586 qabel Kristu. Mela, hawnhekk nistgħu nagħmlu il-kalkolazzjoni tagħna jekk l-eżilju tad-dar ta' Iżrael beda fis-sena 722, allura suppost li 390 sena kellhom jiskadu fis-sena 332 qabel Kristu. Imma xejn ma huwa rrekordjat li ġara dik is-sena fil-kelma tal-Mulej u waqqas l-istorja tal-poplu rigward is-saltna tan-naħa ta' fuq, rigward id-dar ta' Iżrael. U nafu li anke wara dawk 390 sena dina id-dar ta' Iżrael baqgħet tgħix fl-eżilju baqgħet imferxa mad-dinja kollha kif ġiet imferxa mill-Assirjani. Dana huwa riżultat ta' x'jiġri jekk ma nimxux mal-kelma tal-Mulej. Fil-fatt fil-kelma talla fl-ewwel 5 kotba ta' Mosè dik li tissejjaħ it-Tora fejn Alla jagħti l-istruzzjonijiet ta' kif il-poplu tiegħu jiena u inti għandna nimxu. Wara li Alla jagħti d-digriti sabiex il-poplu jħares jżomm il-liġi tiegħu, fil-ktieb tal-Levitiku Alla jgħidilna wkoll xi jkun il-kastig jekk aħna ma nobdux. U jekk immorru fil-ktieb tal-Levitiku kapitlu 26 versi 14 sa 17 jaqraw hekk. Jekk ma tisimgħux minn kliemi u ma tagħmlux dawn l-ordnijiet kollha, jekk tmaqdru l-liġijiet tiegħi u tistmellu d-digriti tiegħi u ma tagħmlux il-kmandamenti tiegħi u tiksru l-patt tiegħi, jiena nagħmel l-istess magħkom u nibatilkom għall-arrieda biża' kbir, mart irqiq u d-deni li jkiddilkom għajnejkom u jifnulkom ħajjitkom. Għalxejn tiżiraw għax il-miżruħ tagħkom jikluh l-edewwa tagħkom, indawwar wiċċi kontrihom u jħarbatkom l-edewwa tiegħu u jaħkmukom dawk li jobodukom u taħarbu bla ma ħadd ikun ġej warajkom. L-istudjużi tal-kelma tagħna jirreferu għal dina il-profezija għal dina il-kwotazzjoni biblika bħala l-ewwel mis-sensiela ta' kastigi u li allura japplikaw bħala l-ewwel ġudizzju kemm fuq id-dar ta' Iżrael kif ukoll fuq id-dar ta' Ġuda. X'kien qed jgħidilna Alla fil-ktieb tal-Levitiku jekk ma tobdunix tgħaddu minn dak kollu u dan huwa dak li għaddew it-tribù tad-dar ta' Ġuda u id-dar ta' Iżrael illa li kienu jgħixu fl-idolatrija. Nafu li d-dar ta' Ġuda marru lura fl-Arti Mweda wara li għadda l-perjodu tal-eżilju tagħhom. Il għaliex nafu mill-kelma stess li reġgħu marru, reġgħu bnew il-belt u għadhom jgħixu hemm sal-lum it-tribù tad-dar ta' Ġuda għadu ġewwa Iżrael illum. Allura għaliex id-dar ta' Iżrael għadhom inferxa mad-dinja kollha llum? Għalfejn Iżrael is-saltna tan-naħa ta' fuq għadhom qegħdin fl-eżilju. Il għaliex ma reġgħux ittieħdu lura fl-Art Imweda. U hawnhekk fejn irridu naraw Alla x'qiegħed jgħid b'referenza għal min ma jindimx u jeqpa' jgħix fid-dnub anke wara dak li jkun għadda minnu. U naraw kif
Issa għal min ma jindimx il-kastig jimmultiplika għal 7 darbiet. Fil-ktieb tal-Levitiku kapitlu 26 versi 18 sa 20 jaqraw hekk. Jekk dana kollu ma tisimgħux minni, inkompli nikkastigakom għal 7 darbiet aktar minn dnubitkom. U nkisser il-qawwa u s-supervja tiegħek u nagħmel smewwietek bħal ħadid u artek tal-bronz. Saħtek tisfa fix-xejn u artek ma trox l-uċuħ tagħha u s-siġar tar-raba ma jagħtux il-frott tagħhom. Mela, hawnhekk il-Mulej qed jgħidilna jekk intom ma tindmux issa il-kastig tagħkom nimmultiplikah għal 7 darbiet. Allura aħna diġà nafu li d-dar ta' Ġuda nidmu id-dispjaċihom għad-dnub li għamlu u Alla ħarriġhom minn ġol Babilonja u ħadhom lura fl-Arti Mweda. Mentri id-dar ta' Iżrael baqgħet timxi man-nies tad-dinja, baqgħet taġixxi bħalma jaġixxu l-pagani, baqgħet tfaħħar il-Mulej bil-modi pagani u mhux bil-modi kif il-Mulej jiridhom, wafqu iżommu il-festi tal-Mulej, wafqu jżommu s-Sibt Qaddis u bdew jieklu dak kollu li d-dinja toffri. U allura il-Mulej immultiplikalu bid-dnub tagħhom il-kastig tagħhom għal 7 darbiet. U hawnhekk fejn noħorġu allura issa b'eżilju mhux ta' 390 sena imma eżilju ta' 2730 sena. Ngħaddu għall profeta Ħosea. Ħosea li għedna li huwa il-profeta illi Alla uża biex jipprofetizza fuq is-saltna ta' Iżrael, fuq dak li kellu jgħaddi minnu il-poplu Iżraelit. U rajna anke fl-aħħar programm ta' qabel dan kif il-profeziji ta' Ħosea japplikaw għal dak il-poplu li llum isejjaħ lilu nnifsu Kristjan. Dak kollu li Alla qed jgħid illi daw in-nies kellhom jitilfu huwa dak kollu li l-poplu Kristjan illum jgħid li m'għadux jgħod u li m'għandniex għalfejn nżommuh. Alla qal iwaffqilhom is-sibtiet, iwaffqilhom il-festi u dan huwa dak li jgħidu l-Kristjani li llum is-sibt m'għadux qaddis u li l-festi tal-Mulej m'għadhomx jgħoddu. Rajna illi hemm żewġ tipi ta' popli li jħobbu lill-Mulej Alla ta' Iżrael u għedna li daw kienu id-dar ta' Ġuda u id-dar ta' Iżrael. Semmejna kif id-dar ta' Ġuda għandhom l-orakli tal-Mulej li għadhom għandhom sallu u l-kelma tgħid li 10 minn kull nazzjoni rridu jmorru jaqbdu mal-libsa tal-udi u jgħidulu ħaniġu miegħek għax inti għandek il-Mulej. U dana għedna illi huwa sinjal, huwa profezija li l-kelma Alla tittoħroġ minn ġo Zion, il-kelma Alla tittoħroġ minn ġo Ġerusalemm u mhux minn xi università fl-Ewropa jew fl-Amerika jew fl-Asja, imma minn ġo Iżrael, dak huwa l-post li Alla għażel. Imbagħad rajna d-dar l-oħra, id-dar tal-Iżrael li għedna huma daw il-Kristjani li huma inferxa mad-dinja kollha. Bħalma aħna ta' Malta messjanika illi illum aħna il-fatt li nisimgħu il-kelma tal-Mulej u nistudjawha qed narfu illi għax tħobb li Jaxua għax taċċetta li Jaxua huwa s-Sit u s-Salvatur tiegħek allura titgħażel li timxi mal-kmandamenti tiegħu bħalma dejjem ngħidu l-10 li huma u mhux 9. Mela, meta suppost kellu jeskadi l-eżilju ta' 2730 sena f'dan il-każ u jekk naqbdu l-ammont ta' snin, jiġifieri 2730 sena u naqsmu minnhom is-sena meta l-istudjużi tal-Bibja jgħidu li beda l-eżilju, jiġifieri mis-sena 722, ir-riżultat jaqa' fuq is-sena 2008. X'kien l-iskop ta' dan il-programm? Dan il-programm konna qed nitkellmu fuq dan l-eżilju li issa intemm u li qed ngħidu jekk l-eżilju beda jseħħ fis-sena 722, allura 2730 sena wara tiġi s-sena 2008. Mela fis-sena 2008 suppost li kellu jibda revival ġewwa d-dinja, revival awmin spiritwali li qed narawh iseħħ mad-dinja kollha. Dan il-revival ma tistax taraħ fi knejjes kbar ta' bħal m'għandhom Creflo O'Doral, Benny Hill, Joyce Meyers, Tom Brown, Joel Osteen, ma tistax taraħ dawk il-knejjes, dawn huma knejjes li għadhom qed
jadoraw il-Alla bil-mod pagan, bil-mod tad-dinja, għadhom jiġħdu il-festi tal-mulej, għadhom jiġħdu l-sibt u qaddis, jieklu l-laħam li Alla qalu l-laħam maħmud u mhux ikali likom. Allura dan ir-revival ma tistax tarah f'daw il-knejjes, dan ir-revival tista' tarah biss fi gruppi żgħar li l-mulej qiegħed isejjaħ. Gruppi l-istess bħalma naraw il-Pawlu fl-ittri tiegħu jirreferi għalihom, gruppi anki dak li nsejħulhom aħna jiltaqgħu, gruppi li jiltaqgħu id-dar. Għax hawn min jaħseb li jrid ikollok knisja ta' 10,000 ruħ biex inti tgħid li l-knisja tajba. Jiena bħalma dejjem ngħid neqpa' ngħidilkom fejn taraw knejjes kbar aħarbu minnhom ħbib tiegħi. Illa li xi triq hija dejqa u ftit jgħaddu minnha. Inkomplu qed naraw li allura suppost li fis-sena 2008 spiċċa issa dan ir-reżilju beda dan il-qawmien spiritwali, qawmien li qed nesperjenzaw illum, qawmien li aħna għaddejjin minnu. U dan huwa l-perjodu fejn suppost spiċċa l-eżilju tad-dar ta' Iżrael u allura issa qed nistennew li minn dak iż-żmien naraw indiema tibda sseħħ minn poplu li qed jgħix f'eżilju. Il-poplu Iżraelit is-saltna tan-naħa ta' fuq imxerda mad-dinja kollha jinmu minn ħtijietom, verament jaċċettaw il-Jaxua bħala s-Sit u s-Salvatur tagħhom u għaliex jaċċettaw il-Jaxua bħala s-Sit u s-Salvatur tagħhom jażlu li issa jimxu mal-istruzzjonijiet li Alla qed jagħtina fil-Bibja. L-10 kmandamenti. Dan huwa ir-revival. Jekk inti m'intix iżżomm l-10 kmandamenti kollha kemm huma, inħeġġek sabiex tqatta' il-ħin fis-sawm u fit-talb tkellem mal-mulej ħalli jkun jista' jurik il-verità. Illa għaliex ma tistax iżżomm 9 kmandamenti. Aħna nafu anke mill-littri li għandna fil-Testament il-ġdid illi jekk inti tikser imqar kmandament wieħed, allura tkun ksirthom kollha. Allura jekk inti għadek sallum qed tgħid li s-sibt m'għadux qaddis u li l-festi tal-mulej m'għandniex għalfejn żommuhom, tista' id-disa l-oħra ma żommhomx illa li x-xorta inti kontablu quddiem Alla tarak li qed tagħmel ħażin. Anzi rajna f'waħda mill-iskritturi fil-ktieb tal-Levitiku li mhux jekk biss ma tagħmilhomx imma anke jekk tmaqdarhom, anke jekk tgħid li m'għadhomx jgħoddu. Għadna kif rajniha din il-profezija. Isma'wa Levitiku 26, kapitlu 26 versi 14 sa 17. Jekk ma tisimgħux minn kliemi u ma tagħmlux dawn l-ordnijiet kollha x'huma l-istruzzjonijiet li Alla għalilna li għandna ngħixu bihom. Jekk tmaqdru l-liġijiet tiegħu u tistmellu id-digriti tiegħi u ma tagħmlux il-kmandamenti tiegħi u tiksru l-patt tiegħi. Mela x'qed jgħidilna anke jekk tmaqdru l-liġijiet. Ħafna għalliema illi biex minn għalihom jirredikolaw lilna li nemmnu dak li nemmnu jaslu biex anki jgħidu immaqdru l-liġi tal-Alla u jgħidu lillum dik ma dix tottalina. Hija tal-biża' ma rridx inkun sufa f'ġisimhom daw in-nies fil-ġudizzju ma tgħidru quddiem Alla. Imma bħalma qed taraw ħbib tiegħi Alla qed isejjaħ il-poplu tiegħu. Alla qed isejjaħ il-Knisja tiegħu biex tiġi lura. Alla qed isejjaħ il-poplu ġentili, is-siġra taż-żebbuġ salvaġġa sabiex il-moment li din is-siġra jkun hemm il-milja tagħha, il-milja tal-ġentili, meta daw il-ġentili li telqu li ġew maħuda minn Iżrael minn ġew l-arti mweda u tferxu mad-dinja kollha jerġgħu jiġu lura, Alla issa idaħħalna spiritwalment ma' Iżrael is-siġra taż-żebbuġ naturali ilaqqamna magħha u minn hemmhekk inkunu nistgħu nibdew naraw allura sa dak li hemm miktub fil-ktieb tar-Revelazzjoni iseħħ. Iż-żewġ xhieda li jagħtu t-testimonjanza mad-dinja kollha u minn hawnhekk imbagħad nibdew naraw nistennew il-miġja, it-tieni miġja ta' Jaxua biex jiġi u joħodna miegħu darba għal dejjem. Nispera li dina s-sensiela oġbitkom, ħbib tiegħi. Bħalma dejjem nidilkom, jekk għandkom xi mistoqsijiet li tridu tagħmlulna, iktbulna fuq messianicmalta.org, għandkom il-mezz minn fejn tibatulna l-email hemmhekk u aħna nkunu nistgħu nirrispondu il-mistoqsijiet tagħkom illi forsi ma rrispondejniex f'din is-sensiela.
toqgħodu x'tiddejqu aħna qegħdin hemmhekk għas-servizz tagħkom, aħna qegħdin hemmhekk biex niftħulkom għajnejkom ta' xi tajt il-kelma tal-Alla. Il għaliex bħalma dejjem aħna nħobbu ngħidu qatt toqgħodu fuq dak li jgħid il-bniedem, imma oqgħodu biss fuq dak li hemm miktub. Insellmilkom. Dan il-programm qed jiġi mwassal lilkom bl-għajnuna ta' ħbieb u benefatturi tal-komunità Messianic Malta. Għal aktar informazzjoni rikorru s-sit elettroniku messianicmalta.org. Fittxuna fuq Facebook jew fuq Twitter taħt it-titlu Messianic Malta.